Fis-26 jum tal-ġuri fil-konfront ta' Jurgen Fenech li qed jiġi mixli bħala l-mandant ewlieni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fl-2017 fil-bidnija beda l-kontroeżami tax-xhud Keith Schembri mid-difiża mmexxija mill-avukat Gianella De Marco. Il-mistoqsijiet mid-difiża bdew dwar il-mowbile tiegħu li fix-xhieda tal-erba' qal li kien insteraq. Schembri qal li kien kellem lill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat id-dar tiegħu u qallu li se jirreżenja. Dwar ir-relazzjoni tiegħu ma' Fenech, Dr. De Marco fakritu li hu kien xedt li rid jinvesti fil-ħbiberija. Iżda hawn Schembri xi ħadd li qal dan u qal li kien ilu jafu minn meta kien għadu tifel. Il-mistoqsijiet tal-kontroeżami daru fuq Melvin Toma fejn id-difiża staqsit lil Schembri jekk kienx jafu u qal li fil-verità ma kienx jafu u li l-unika konnessjoni li kellu miegħu kienet meta dan mar Kastilja. De Marco għamlet referenza għax-xhieda preċedenti ta' Tewma fejn kien qal li wara li ħadu ritratt Schembri kien dawru ma' Kastilja. Schembri wieġeb tgħidlix li qed temmel lil Melvin issa mhux vera tajtu tur. Id-difiża staqsi dwar ix-xhieda ta' Kenneth Camilleri li qal li Schembri kien ċempillu biex jgħid lil Johan Cremona imur għalih u flimkien imorru jikkalmaw lil xi ħadd. Keith Schembri ċaħad dak li intqal u wara li ġie mistoqsi dwar jekk Camilleri kellux għalfejn jibża minnu, Schembri qal imwerwer naħseb Kenneth. De Marco staqsit lil Schembri jekk kienx qabad lil Tewma biex joqtol lil Daphne Caruana Galizia biex Schembri jgħid li ma qabad lil ħadd. Staqsit ukoll jekk aġbat lil Kenneth Camilleri biex joqtol lil Tewma u b'mod kategoriku Schembri wieġeb le qatt. Id-difiża staqsiet ukoll dwar l-avukat David Gatt fejn Schembri qal li Gatt rid li jinħatar ambaxxatur Malti għall-Iżrael u li darba fost l-oħrajn kien sabu għarwien fl-uffiċċju tiegħu. F'awla 22 jiġu ppreżentati wkoll sensiela ta' screenshots fejn juru konverzazzjoni bejn Schembri u l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. F'din il-konverzazzjoni jissemma isem l-eks Kummissarju Lawrence Kutajjar fejn allegatament kien qal lil Schembri li mhux jissemma fir-recordings. Schembri kien qal ukoll li l-assistent kummissarju Keith Arnaud għandu jsabbat saqajh. L-avukat De Marco staqsiet lil Schembri dwar l-episodju fejn Jurgen Fenech taħ indikazzjoni li seta' kien involut fil-qtil ta' Caruana Galizia. Schembri qal li hu taħ indikazzjoni meta kien f'restorant qed jiekol ma' Fenech u 10 persuni oħra. Qal li hu qatt ma qal il-pulizija b'dan għaliex qatt ma staqsewh. Qal ukoll li meta beda jisma' għajdut li Fenech seta' għamilha, ħaseb li din kienet se tkun id-daqqa tal-mewt. Schembri qal ukoll li llum il-ġurnata jinsab f'pożizzjoni li minn fuq li prova joħroġ lit tal-ħbiberija u jikkalma l-affarijiet, issa s-sitwazzjoni qed iddur fuqu. De Marco staqsi dwar xi libelli li kien fetaħ fil-konfront ta' Caruana Galizia minħabba xi kitbiet li kienet ippubblikat dwaru. Schembri qal li kien irtira dawn il-libelli għax mietet il-persuna. Schembri ġie mistoqsi wkoll jekk Caruana Galizia kienx qabżet il-linja l-ħamra meta kitbet dwar il-kanċer li kellu. Bit-tweġiba tiegħu tkun miegħi le mal-familja iva. Stqarr ukoll li kien hemm diversi barranin li rridu jinvestu f'pajjiżna u kienu jmorru fuqu jgħidulu li rridu jeħilsu minn Caruana Galizia, però qatt ma kien ta' kasom. Il-kontroeżami ħażvolta taħraq meta Schembri allega li dan il-gideb fuq kulħadd ma jitwemminx. Dan brabta ma' diversi kliem li qal Tewma fil-konfront tiegħu. Staqsit lil Schembri jekk huwiex verament il-mandant wara l-qtil ta' Caruana Galizia. Tgħid int kont li qabbadt lil Melvin Toma biex joqtol lil Daphne, il-marki ta' swaba tiegħek jinsabu kullum kien. It-tweġiba ta' Schembri kienet waħda ċara li mhuwiex il-mandant u li għandu l-marki ta' swaba tiegħu kullum kien għax hu kien fil-politika. Il-ġuri s-sokta il-ġimgħa filgħodu.